Il-Maġistrati Dorin Clark u José Demikoli inħattru imħalfin mill-President ta' Malta. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta qalet li din l-għażla saret wara espressjonijiet ta' interess għal dawn iż-żewġ karigi f'Ottubru li għadda. Ġi spjegat kif il-Kumitat għal ħatrit tal-Ġudikatura irċieva u għarbel b'kollox 20 espressjoni ta' interess għal dawn iż-żewġ karigi fil-qrati Maltin. Nhar il-ġimgħa li għadda il-Kumitat ippreżenta lill-President ir-rapport dettaljat dwar il-kandidati li ġew irrakkomandati b'mod unanimu bħala idonei għal din il-kariga. Din iż-żieda fil-korp tal-Ġudikatura hija parti minn proċess biex ikun hemm żewġ imħalfin u żewġ maġistrati ġodda. Dan il-proċess se jkompli iżid l-effiċjenza fil-qrati u apparti minn hekk tissaħħaħ il-Ġudikatura. B'reazzjoni għal din l-aħbar fuq il-medja soċjali, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard awgura li żewġ imħalfin ġodda huwa rringrazzja lil 20 persuna li resqu espressjoni ta' interess għal din il-kariga u ħeġġiġhom biex ikomplu jkunu parteċipi fil-proċess ġudizzjarju. Il-Ministru Jonathan Attard qal li l-pass li jmiss huwa li jinħattru 4 maġistrati ġodda u dan se jwassal biex pajjiżna se jkollu l-akbar numru ta' ġudikanti fl-istorja tiegħu. Dan jikkonferma l-impenn tal-Gvern biex jiġi assigurat li l-ġustizzja issir tidher li qed issir u ssir fi żmien raġonevoli.